Tħabbret il-mewt tal-artist Malti Gabriel Caruana fl-età ta' 89 sena. Is-Sur Caruana kien pionier fix-xena lokali tal-arti u għalkemm kien magħruf l-aktar għax-xogħol tiegħu fiċ-ċeramika u fl-iskultura f'pajjiżna ma kinitx l-ewwel darba li tella esibizzjonijiet madwar l-Ewropa. Bosta xogħlijiet tiegħu kienu esposti wkoll f'pajjiżi barra mill-Ewropa, fosthom Melbourne, Detroit u Osaka. Il-legat ta' dan l-artist se jitħalla fil-Fondazzjoni Gabriel Caruana, organizzazzjoni volontarja li taħdem biex tippromovi u tippreserva il-legat artistiku ta' esponenti tal-arti moderna u kontemporanja, fl-istess waqt li tipprovdi opportunitajiet għal artisti ġodda u tqajjem kuxjenza dwar l-arti moderna u kontemporanja f'Malta u lil minnha. Matul ħajtu Caruana ħadem biex ikkonverta mitħna qadima f'Birkirkara f'ċentru tal-arti u spazju għall-artisti li jixtuqu jesebixxu x-xogħol tagħhom. Illum magħrufa bħala The Mill Arts, Culture and Craft Center f'Birkirkara. Ix-xogħol tiegħu jinsab eżebitem b'mod permanenti, flimkien ma' xogħol ta' artisti oħra internazzjonali li jinbidel minn żmien għal żmien. Fi tweet il-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva lil Caruana bħala wieħed mill-aqwa artisti f'Malta ta' kull żmien. Il-Fondazzjoni Valletta 2018 ukoll esprimiet id-dispjaċir tagħha għat-telfa tas-Sur Caruana u deskrivietu bħala wieħed mill-akbar pijunieri ta' pajjiżna.